Bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena, l-ammont ta' passiġġieri li żaru pajjiżna permezz ta' cruise liners kien ta' 161,502. Dan ifisser żieda ta' 15.8% meta mqabbel mal-istess perjodu tas-sena li għaddiet. Dan it-tarif irriżulta minn stqarrija maħruġa mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika. Tul dan il-perjodu ġew f'pajjiżna madwar 112 cruise liner, filwaqt li fl-istess perjodu tas-sena li għaddiet ġew 93. Jekk wieħed iħares lejn it-3 xhur li għaddew isib illi Malta rat żieda ta' 5.7% f'dawn it-tip ta' turisti meta mqabbel mas-sena li għaddiet. Dan riżultat ta' ammont akbar ta' cruise liners li daħlu f'pajjiżna. Kważi 74% tat-turisti li żaru pajjiżna permezz ta' cruise liner fit-tieni kwart ta' din is-sena kienu mill-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea bl-akbar ammont ikun mill-Italja, Franza u l-Ingilterra.